Għadha friska ħafna f'moħħi u ma nistax ma nagħmilx video fuqha. L-ikbar raġuni biex ma tibdiex normalment tkun u wara jekk taqbilx miegħi jekk inti xi waħda minn dawk li għadek ma bdejx tagħmel naqra exercise bis-serjetà. Minħabba ir-rutina. Tgħid għax għandi prijorità oħrajn jiena, filgħodu jkolli bżonn iwassal it-tfal u fil-għaxir noqgħod tagħmel magħhom il-homework. Rid iwassalhom l-imr tiwassalhom law. Allura m'għandix ħin fir-rutina tiegħi biex indaħħal l-exercise. Min naħa l-oħra sabu illi dawk l-iktar nies li jibdew jagħmlu l-exercise u jżommuh huma dawk in-nies li jdaħluh fir-rutina. Ara kemm sempliċi. Ġifieri jekk inti l-exercise bdejt iddaħlu bħala parti mix-schedule tiegħek, u iktar ma inti bdejt iddaħlu, iktar kapaċi imbagħad iżżomm għat-tul ta' żmien b'tali mod li jiġi kważi automatic. Illi taf li għal-mod tal-kelma dak il-ħin tal-ġurnata partikolari huwa ħin training. U moħħok hekk mhux biss tkun qed tgħinu biex iżżomm ċertu stabilità għax inti qisek taf bej wieħed u ieħor minn ġurnata l-oħra kif ħadd iżvolġi l-ġurnata xi ftit jew wisq. Però apparti minn hekk inti anke tista' tgħid isma' jien għandi dik it-terapija ta' kuljum illi mhux biss qed tgħinni mentalment, qed tgħinni biex inneħħi naqra x-xaħam, qed tgħinni biex nilbes sajsis iżgħar, qed tgħinni biex norqod aħjar bil-lejl, qed tgħinni biex inkun iktar pożittiva u ħafna affarijiet. Mela kif ir-rutina għal min isib l-iskużi hija l-iktar ħaġa komda, għal min jirnexxi hija waħda mill-iktar affarijiet jekk mhux l-iktar li tgħinek tasal suċċess. Bħal dejjem l-għażla hija tiegħek, jew tinqeda bir-rutina bħala skuża biex ma tasalx, jew tuża r-rutina bħala raġuni biex tirnexxi. Jekk tallim xi ħaġa minn dal-video, ħatolbok tagħmlu like u love, jew love insomma. U xejn? Jekk għandek xi comments, xi mistoqsijiet, nieħu pjaċir li ngħinek u nittama li b'dan li tallimt illum, inti iddaħħalha fir-rutina tiegħek ukoll illi tgħin lil ħadd ieħor billi tidra tagħmel anke share dawn il-videos. Ħalli nxerdu l-ġid. Niltaqgħu.